Starriċ tal-opinjoni pubblika tat-Turċa ippubblikat jumejn wara li l-kamp tal-Partit Nazzjonalista qal li qed jersu aktar nies lejn il-partit li jmexxiju wara kif reġa' kiber id-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li l-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' jżomm rati ta' fiduċja qawwija fost l-elettorat. Li kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jirreġistra appoġġ ta' 58.1%, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista niżel għal 39.1%. Dan ifisser li l-Partit Laburista kompla jżid fuq li kellu, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kompla jnaqqas, tant li d-distak kiber għal 19%. Mexxejja politiċi fosthom il-Prim Ministru dejjem appellaw għal kawtela fuq ir-riżultati ta' starriċ li jistgħu jinbidlu minn żmien għal żmien. Iżda sursi fl-istamperija sostnew li hemm dwejja kbar għal dan ir-riżultat, propju f'ġimgħa li kienet iddominata minn festi tal-indipendenza falliment. L-ikbar raġuni għaliex id-distakk kiber hija li l-Partit Nazzjonalista kompla jitlef nazzjonalisti li sansitra ivvutawlu fl-elezzjoni tal-2017 meta l-partit sofra telfa kbira. Intant il-Prim Ministru magħruf għal fatt li jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa għal pajjiż baqa' l-aktar mexxej f'dat fejn 58% iddikjaraw li jafdaw lil Joseph Muscat. 28% biss qalu li jafdaw lil Adrian Delija. Jirriżulta li 4 minn kull 10 nazzjonalisti iddikjaraw li ma jafdawx lil kap tagħhom. Riflessjoni ta' taqlib interni li jatem fil-Partit Nazzjonalista, anke jekk Delija jipprova jagħti l-impressjoni li it is business as usual. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.